Bernard Grech ħareġ jgħid li ser jonfoq flus minn setturi ekonomiċi ġodda fl-istess jum li kkonferma li ser jiddejjen €9 biljun għalihom. F'attività politika fil-belt Bernard Grech reħiela jmaqdar lill-gvern dan għalkemm id-dejn nazzjonali fi żmien fejn id-dinja ħirġa mill-pandemija huwa bilwis inqas mill-medja Ewropea u 10% inqas minn żmien Gonzi PN fi kriżi globali ferm inqas mill-pandemija. Iżda fl-istess nifs Bernard Grech reħiela jiftaħar li jekk ikun Prim Ministru ser jonfoq il-flus li skontu ser idaħħal permezz tal-proposta tiegħu. Nonfqu l-flus, imma dawk il-flus se nkunu qegħdin inġibuhom minn pilastri ekonomiċi li se nkunu qegħdin nibnu. Madankollu fl-istess jum f'konferenza tal-aħbarijiet huwa kkonferma li din l-ewwel proposta tiegħu f'kampanja elettorali tfisser pis ta' €9 biljun dejn għal pajjiżna. Minn dan il-biljun euro li semmejt qiegħed nifhem sew li nofsu huwa qotja u nofsu diġà sar dejn. Aħna qegħdin ngħidu li għandek l-opportunità li titteppja fuq fondi li allura dak il-fondi tkun tista' tissellifhom. Wara li Bernard Grech qabbel l-ekonomija Maltija mal-logħba Monopoli u qatt jirrakkonta dwar il-programmi li kienu ħoppjara fuq l-istazzjonijiet Taljani, issa qatt jirrakkonta kif kien joqgħod jilab noli wara l-Knisja. Persuna daqsi fleta min jaf kemm labna noli fil-pjazza ta' wara l-Knisja f'Birżabuġa meta konna tfal. U qalt li, ovvjament qalt li jisimha, eċċetera.